Ix-xogħol fuq il-proġett tal-Junction tal-Marsa li se jara l-bini ta' 7 flyovers għaddej lejl u nhar 7 ijiem fil-ġimgħa. Fl-aħħar jiem, Infrastruttura Malta ħabbret li x-xogħol fuq it-tielet u l-aktar fażi importanti tal-proġett diġà tlesta terz minnu. One News niżel fit-toroq tal-Marsa sabiex jitkellem mas-sewwieqa li ta' kuljum jgħaddu minn din iż-żona u l-koll qalu li jinsabu sodisfatti bir-ritmu li għaddejjin bihom ix-xogħlijiet mit-tnejn sal-ħadd u xi kultant anke matul il-lejl. Hekk kif 35% tal-proġett tal-Junction tal-Marsa jinsab lest, issa l-istennija bdiet għal l-aħħar ta' Settembru fejn propju għandhom jinfetħu l-ewwel żewġ flyovers tal-proġett. Ġejna hawnhekk propju fil-Junction tal-Marsa fejn anke tkellimna mas-sewwieqa li b'mod pożittiv qed jilqgħu dan il-proġett u issa għandhom stennija kbira sakemm jitlesta. X'taħseb dwar il-proġett tal-Junction tal-Marsa u kif tara ħaddej ix-xogħol? Kif tidher taħseb jidher li miexi hu. Taħseb jkun wieħed pożittiv bħala proġett? Le huwa tajjeb hu. Inħoss li jiġi tajjeb għalija. Ifhem bħala proġett jidher li qed jirnexxi u miexi wkoll. Ħafna wkoll hu pożittiv. Ħafna x-xogħol miexi u mhux rħilu li hawn bnaqat ta' trafek bħalissa laqgħu x-xogħol. Imma la jitlesta jkun ħafna ħjar hu. Huwa pożittiv ovvja x'ħajsolvi l-problema in the long run. Naf naħseb tajjeb hu. Tajjeb ħafna. Taħseb jiġifieri għaddej b'mod maġġel ix-xogħol? Ejja ħafna. Huwa proġett tajjeb ħafna, x-xogħol huwa tajjeb. Fl-aħħar mill-aħħar ngħidu kemm huma tajbin il-fondi mill-Unjoni Ewropea. Għaddej naħseb tajjeb le? Għaddej jaħdmu ġmielu. Għaddej tajjeb. Fil-waqt l-ewwel żewġ flyovers mistennija jkunu lesti sal-aħħar ta' Settembru li ġej, bħalissa miexi wkoll il-bini tal-5 flyovers bit-tnejn minnhom mistennija jiftħu għat-traffiku fl-aħħar ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Tul l-aħħar jiem tlestew ukoll aktar minn 20 mit-42 kolonna li hemm bżonn għal dawn il-5 flyovers waqt l-istruttura tal-azzar tat-tielet flyover mistennija tibda tieħu s-sura tagħha f'Settembru. Biex hekk jidher li is-sewwieqa Maltin jinsabu għatxana li jżanżnu dan il-proġett li jnaqsilhom bil-kbir il-ħin fit-traffiku f'din l-akbar żona traffikuża fin-nofsinhar tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.